il-Partit Nazzjonalista ifassal bħalma dejjem għamel minn qabel il-soluzzjonijiet, it-tweġibiet, l-inizjattivi konkreti biex il-poplu tagħna, l-familji tagħna, l-ħaddiema, iż-żgħażagħ tagħna jibqa' jkollhom l-opportunità li jiżviluppaw lilhom infushom fil-futur. Pajjiżna mhuwiex maqtuħ mill-qbija tad-dinja, dak li qed jiġri madwarna partikolarment bil-kriżi finanzjarja jolqotna direttament il-fabriki tagħna, l-ħaddiema tagħna, il-familji tagħna, u allura rridu nkunu preparati politika aġġornata li tħares dejjem fl-interess mhux biss tan-nazzjoni ma anki b'mod partikolari lejn il-familji Maltin u t-tisħiħ tal-ħajja tagħhom. Malta tbidlet b'mod radikali li aħna għamilna iktar ekonomija bbażata fuq in-nies, il-kapaċità tan-nies, il-kapaċità li jiddeċiedu in-nies u mhux ċentralment il-gvern, u bekk irnexxielna illi nibnu ekonomija għal kulħadd, mmexxija minn kulħadd, illi riżultat f'ekonomija b'saħħitha alla volja aħna m'għandniex riżorsi. Partit politiku illi ma jġeddiġ l-idejat, li ma jistudjax u li ma joħroġ b'idejat ġodda, ovvjament jistaġna. L-għażad qiegħed jiżgura illi dan ma jiġrix billi jaħdem fuq idejat ġodda u billi anki jaħdem fuq it-taħriġ tan-nies involuti fil-politika. It has led to the point where not only our currency is being battered, but where the very notion of a solidarity union is brought to the stake. That point has to be overcome, but that requires discipline and honesty by politicians.